sistema ta' tassazzjoni li tkun ġusta u ma tiddiskriminax. Hija din il-weda li qed jagħmel il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech, weda li qed tintlaqa' tajjeb ħafna minn diversi persuni minn oqsma differenti tal-ħajja. Waqt il-programm NetLive, il-perit David Xwiereb saħaq li dan is-suġġett huwa importanti ħafna speċjalment biex kulħadd ikun jista' joħroġ mid-daqqa tal-pandemija. David Xwiereb spjega kif inċentivi bħal dawn jistgħu jgħinu lin-negozji biex imbagħad l-ekonomija tal-pajjiż tkompli tikber. Jekk it-taxxi jkunu crafted, ikunu ddiżinjati b'tali mod li jkunu ta' inċentiv biex dak li jkun jagħmel iktar kummerċ u jħaddem iktar nies, nispiċċaw naraw li kulħadd ikun iktar kuntent, it-taxxa titħallas iktar għax ma tixtoqgħodx lura x'forsi tħossha li hija unfair, u jekk tinħass li dik it-taxxa qiegħda tiġi minn fuqha sew, għax idu niftakru li dak ukoll huwa importanti, n-nies qed jħossu li t-taxxa qed titħallas għax barra mill-bib tal-uffiċċju tagħhom, barra mill-bib tad-dar tagħhom jew fil-villaġġ tagħhom qed jaraw il-flus qed jintefqu sew. Mela allura jkollna orkestra tal-mod kif qed jinġabar dawn it-taxxi fil-pajjiż, mod li huwa raġonevoli u mod li huwa kredibbli u allura wieħed iħoss li huwa fair. Naraw li għandna enforcement tajjeb ħalli mhux wieħed iħallas u ieħor le u noħolqu l-unfair competition li żgur ma jagħmel ġid lil ħadd f'governanza tajba, ovvjament qed nitkellmu da f'kull sens, u allura nistgħu verament ikollha ekonomija li s-surpluses li konna qegħdin naraw fi żminiet li għaddew ikunu iktar sostenibbli għax ikunu bbażati fuq prinċipji li huma pożittivi li huma tajbin. Fl-istess programm, l-awditur Antoine Borch saħaq li l-Gvern għandu jidħol fiż-żarbun tal-poplu biex jara kif it-taxxa li hija pis fuq kulħadd tkun tista' tintuża b'risq il-ħaddiema u n-negozji ta' pajjiżna. Saħaq li l-Gvern għandu jinċentiva lin-negozji biex dawn ikomplu jagħmlu investiment ħalli l-pajjiż kollu jagħmel suċċess. Waqt illi ikun hemm infurzar aħjar, iktar ġust, tajjeb, iktar sensibbli biex nagħmlu ċert illi t-taxxa qiegħda tinġabar b'mod ġustu b'mod eku, waqt illi jkun hemm għax fl-aħħar mill-aħħar id-deficit jew is-surplus tal-Gvern kif jiġi billi tħares lejn id-dħul, imma wkoll billi tħares lejn il-ħruġ. U lura li naraw li jkun hemm infiq kuxjenzjuż tal-finanzi pubbliċi. Mhux qed ngħid biss li ma jkunx hemm korruzzjoni dik bla dubju tajjeb għax dik serq. Imma anke li jkun hemm infiq ta' bla doċċ, infiq ta' bla ħsieb, xogħol illi ma jsirx b'mod illi jkun kuxjenzjuż. Tajjeb, dak qiegħed inaqqar mill-flus illi nġabru mingħand in-nies u li kieku dawk il-flus intefqu sew jew addirittura ma kellhomx jintefqu ma ntefqux, jew addirittura b'governanza tajba ċertu transazzjonijiet korrotti ma seħħewx biex inkunu ċari, dawk il-flus ma kienx ikollhom għalfejn jinġabru mingħand it-taxpayer u meta l-flus jibqgħu għand it-taxpayer, it-tendenza hi illi taxpayer ħajamel kuraġġ u jerġa' jinvesti. Intant, fis-stqarrija, il-Kamra tal-Kummerċ irrakkomandat li jiġi rivedut il-qafas legali tat-taxxa applikabbli għal kumpaniji sabiex in-negozji lokali jkunu mejjuna biex ikunu aktar kompetittivi fl-ambjent globalizzat li joperaw fih. Din il-proposta taqbel mal-idea li qed jimbotta l qudiem il-Partit Nazzjonalista għal sistema ta' taxxa aktar moderna u ġusta man-negozji.